Qatt tkun taf kif kienu jgħixu s-suldati fit-Torjani ġewwa Fort Rinella fil-Karkara? Din is-sena Heritage Day nhar is-sitta ta' Mejju se tkun waħda speċjali jekk kif għall-ewwel darba se jkun hemm mal-wiri erba' makkinarji li ġew restawrati b'waħda minnhom hija oriġinali u l-oħrajn mudelli. Il-makkinarji se jkunu qed iħadmu wieħed minn tliet kanuni ta' 100 tunnellata li hemm fid-dinja kollha. Dan huwa l-ewwel makkinarju li qatt tintuża fid-dinja kollha li ħa madwar sena u nofs biex ġie restawrat. Il-faż li jmiss hija li jitlesta l-hydraulic engine biex wara jkollhom il-mira li jħadmu l-kanun innifsu. Iċ-chairman ta' Fondazzjoni Wirt Artna Mario Farrugia għalina dwar il-makkinarju li tlesta din is-sena. Ser niftu fil-fatt dikali aħna nsejħu l-engine room li hija fil-fatt il-qalb tal-fortizza li permess tagħha l-kanun tal-bija kien idur u kien jiġi kkargat. Sawa, hawnhekk għandna fil-fatt wieħed forsi jista' jara għandek l-steam boiler li kien ħaddem l-steam engine. L-steam engine kienet fil-fatt tipproduċi l-hydraulic energy neċessarja biex jaħdem il-ħandi tangan. Però barra sistema ewlenija bdejna nappoġġu wkoll is-sistema sekundarja. Dik li kien tintuża fil-fatt għal biex jaslu l-kanun. F'dan il-jum wieħed se jesperjenza l-ħajja tas-suldati b'saħansitra graffiti tagħhom fil-ħajt li jmorru lura madwar is-snin tal-1880. Wieħed se jkun jista' jara wkoll il-biss tas-suldati u l-armi tagħhom fost affarijiet oħra. Fl-aħħar ma jistax jonqos show biżwiemel u reenactment tas-suldati. Il-forti se jkun miftuħ għall-pubbliku l-ħadd 6 ta' Mejju fejn se jkun hemm avveniment mill-10 ta' filgħodu sal-4 ta' wara nofsinhar.